kull ġurnata li tgħaddi qed tkun tard wisq għal ħafna negozji żgħar, għal ħafna self-employed. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar il-pakkett finanzjarju li ħabbar it-tlieta filgħaxija il-Prim Ministru Robert Abela. Adrian Delija saħaq li għandna gvern li huwa reattiv u selettiv u li qed jirreaġixxi tard wisq għaċ-ċirkostanzi straordinarji li qegħdin ngħixu fihom bħalissa. Prim Ministru li baqa' jwebbes rasu li jisma' mill-proposta tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-kontijiet tad-dawl u l-ilma jitnaqsu bin-nofs f'dan il-mument tant diffiċli. F'dan il-pakkett maħniex se nikkonsidraw dik il-proposta. B'reazzjoni għal dan, Adrian Delija saqsa xirbit għandu l-gvern li qed iżommu milli jraħħas dawn il-kontijiet hekk kif issa il-prezz taż-żejt nisel fl-aktar livell baxx. Għaliex mhux qed ingħata din l-għajnuna lill-familji tagħna, lin-negozji tagħna. X'tip ta' irbit għandu l-gvern x'qed jorbotlu jdejh biex iżommu milli jagħmel dan. Min qed iggawdi minn fuq il-familji u n-negozji Maltin. Adrian Delija qal li għandna gvern li qed jitkellem b'mod partiġjan. Min-naħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista mill-bidunet ħa pożizzjoni ċara li se jkun qed joffri proposti konkreti u li lest jikkoopera bisħieħ għal ġid tal-familji. Let's rise above politics. Mhuwiex iż-żmien tal-politika partiġjana, huwa żmien tal-poplu tagħna, huwa żmien tan-nazzjon, huwa żmien ta' Malta illi rridu niġu flimkien biex nagħmlu l-aqwa ġid. Preżenti l-konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien hemm id-deputati nazzjonalisti Mario De Marco, Kristi De Bono, Claudio Grek u Ivan Bartolo. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li għandna Prim Ministru li issa kellu jbiddel il-pożizzjoni tiegħu għax kien hemm min diġà tilef il-post tax-xogħol tiegħu. Iżda fi kliem Abela nnifsu mhux esklus li xorta jkun hemm diversi impjiegi li jintilfu. Garanzija li mhux se jkun hemm tkeċċija ma tista' tingħata ħadd. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista ta' kuljum qed ikollu diskussjonijiet fejn qed jisma' realtajiet tan-nies dan sabiex jiġu salvagwardjati il-postijiet tax-xogħol. Ħadd ma jitlef l-impjieg, imma ħadd ma jfallilu n-negozju, imma ħadd ma jsofri iktar minn ħadd ieħor. U dak huwa l-ippjanar, dak huwa l-għaqal, dak huwa il-preparedness illi aħna nippretendu mill-gvern li għandu jkun proattiv u mhux reattiv, illi għandu jkun qed iħares lejn kulħadd b'mod komprensiv u mhux selettiv. Intant fil-konferenza tal-aħbarijiet ta' tlieta, Robert Abela irrepeta dak li diġà konna nafu u insista li jħossu gburi b'dan il-pakkett aggressiv. Għalkemm kellu jammetti li issa bħala pajjiż minn surplus ħammorru għal deficit filwaqt li stqarr ukoll li se jkollu jiddejjen sabiex idaħħal ċerti għajnuniet. Minn surplus il-probabilità se tkun li morru għal deficit. Bil-miżuri li ħabba Robert Abela hemm eluf ta' ħaddiema li xorta mhux se jibbenefikaw bl-ebda mod.